Il-Partit Nazzjonalista jinsab f'agonija, hekk iddeskriva s-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista Ranier Fsadni, esponent qrib ħafna tal-fazzjoni tal-eks-kap nazzjonalista Simon Busuttil. F'artiklu fuq The Times of Malta, Ranier Fsadni qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab fi kriżi ta' tmexxija. Bil-kap nazzjonalista Delia ma jistax jistabbilizza l-kriżi li hemm fil-partit. Taħt Delia l-Partit Nazzjonalista qiegħed jitlef ħafna voti. Bid-distak bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Delia qiegħed dejjem jikber għal Fsadni. U għannota li Delia dejjem għamel affarijiet għal fil-Partit Nazzjonalista. Fosthom bl-iżibal kbir li għamel meta l-Partit Nazzjonalista kellu jiddeċiedi minn sieħu s-siġġu parlamentari ta' David Stellini. Delia rrit li Jean-Pierre Debonu jieħu s-siġġu parlamentari, imma l-fazzjoni ta' Busuttil ġridet li Kevin Kutajjar jieħu s-siġġu minħabba li huwa ġej mid-distrett ta' Għawdex, l-istess distrett li ċeda s-siġġu tiegħu Stellini. Sitwazzjoni li kompli tiġġib lill-Partit Nazzjonalista f'sitwazzjoni qar. Ħadd ma jista' jwaħħal fil-fazzjonijiet jew fit-tradituri, iżda kienet sitwazzjoni fejn ma tridx jerf kbir biex tara faħżiet Fsadni. Għaldaqstant il-ħabib ta' Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jiddeċiedi jekk taħt it-tmexxija ta' Delia u se jkompli jitlef aktar voti. Il-funzjoni ta' partit politiku hija li jirbaħ elezzjoni. Jekk kap m'għandux saħħa biex jirbaħ, mela huwa parti mill-problema kiteb Fsadni b'referenza diretta għal Delia. Fl-istess waqt iddefenda lil kapijiet preċedenti fosthom Kadami, Lorenz Gonzi u Simon Busuttil. Huwa qabeż għal Busuttil u qal li t-tmexxija tiegħu rebħet it-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. Fsadni żied li jekk Delia se jkompli jitfal ħtija fuq ħadd ieħor għax mhux kapaċi jmexxi b'mod indirett, ikun qed jitfal ħtija fuq innifsu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.